Mill-1952 sal-2020 f'perjodu ta' madwar 70 sena, it-temperatura tal-arja żdiedet b'madwar 1.5 gradi Celsius. Fl-istess perjodu naqas l-ammont annwali ta' xita, hekk kif jekk wieħed iqabbel il-perjodu ta' qabel id-disajnijiet ma' 30 sena ta' wara, jirriżulta li x-xita naqset bi kważi 10 mm. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati fi studju mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO dwar it-tibdil fil-klima f'pajjiżna. F'dan ir-rapport ħareġ ukoll kif fl-aħħar 30 sena l-aktar xahar sħun kien awwissu b'temperatura medja ta' kważi 28 grad Celsius. Warajh isegwu Lulju u Settembru. Skont dan l-istudju, l-iżjed xahar b'temperaturi kesħin kien Jannar b'temperatura medja ta' kważi 13 il-grad Celsius, wara isegwu x-xhur ta' Frar u Marzu. F'dan ir-rapport ħareġ ukoll kif mill-bidu tad-disajnijiet sal-2020 l-iżjed xahar li fih niżlet xita kien Novembru, b'Diċembru u Jannar isegwuh.